Intant, brabta ma dak li għadna kif smajna l-Kunsill Nazzjonali tal-General Workers Union iddeċida li għandu jisir mafkar biex isellem lil dawk li kienu ġew arrestati u mitfuqajn il-ħabs fl-Strajk Ġenerali ta' 28 ta' April tal-1958. Dan il-mafkar ġie inaugurat ftit tal-ħin ilu fil-Pjazza tal-Ħaġdid fil-preżenza ta' numru ta' persuni li esperjenzaw din il-ġraja b'mod personali u li huma nfushom spiċċaw il-ħabs matul dan l-istrajk. Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Żarb sostna li 28 ta' April huwa l-aktar jum importanti għalihom u li dawk li kienu arrestati u mitfuqajn il-ħabs għandhom jibqgħu infakrin għal-mod għal-bini li għagġi xewbi f'dan l-strike.